DNA hija katina ta' informazzjoni Sewa. li fija toħloq kull tip ta' genes differenti, kull tip ta' proteina li għandek. Ġi bażikament għandek ktib imma taħt forma ta' katina differenti. Sewa, dal-famuż double helix. Double helix, deoxyribonucleic acid, il-kelma propja. Double helix jivisek għandek katina kull biċċa minna għandek informazzjoni differenti. Issa, dik id-DNA, biex tara ħafna stampi tagħha, fejn tkun, fejn teżisti? Mela DNA tkun ġon nucleus. Issa fuq l-iskrin tal-stampa ta' DNA biex nisifmu. Tkun ġon nucleus, ħafna minnhom, hemm ikoll. Fin-nucleus, jiġifieri inti meta jkollok, mela milli niftakar mill-bioloġija, speċi għandek iċ-ċellola u l-nucleus speċi għandek konna ngħidulu isu l-moħħ, speċi ta' mod. Mela, ħammorru pass ieħor, għandek ġiex tip ta' ċelluli, prokaryotic, eukaryotic cells, mhux se nagħti lectures għaw għax inraqgħet kulħadd. Imma meta għandek l-antiki, il-prokaryotic cells, il-nucleus ikun għaddej jiġri fin-nofs bla m'għandek nucleus. Aħna qed nitkellmu hawnhekk fuq eukaryotic cells iktar organizzati fejn il-nucleus huwa ġewwa il-nucleus. Prekaryotic cells? Prekaryotic cells u eukaryotic cells. Prekaryotic cells huma dak il-cellular organisms u dak iċ-ċelluli li għandhom funzjonijiet differenti, għandek tip ta' chemicals differenti. U jkun hemm naqras bilanċ fihom qed nifhem se jkun kaos daw il-prekaryotic. Għalkemm huma tipu mhux organizzati differenti xort għandhom funzjonijiet differenti, m'hemm l-ebda kaos. Fin-natura m'hemmx kaos, il-bniedem joħroġ il-kaos. Ara DNA, human genome huwa DNA kif hu organizzat. DNA huwa għandek 3 biljun base pair. Kif edna għandek katina, għandek minna ħata left, għandek taħħata right fuq xulxin. Kull waħda bridge bejnietom tissieħ base pair. Dak għandek 3 biljuni minnhom. Minn dal-base pairs kollha joħorġu genes kollha li għandna. Qed nitkellmu ġas fil-bniedem, immaġina l-annimali kollha, l-pjanti kollha, l-viruses kollha, l-bakterja kollha, il-fungi kollha l-istess għandhom DNA differenti. Bħala organizmu aħna l-iktar li għandna minn dawn il-base pairs. Pjanti l-iktar li għandhom bħala pjanti siġar għandhom ħafna iktar bħala base pairs. Minna. Sewa. U il-base pairs biex niftehmu ma dawk il-linji ta' bejn. Il-linji bejnietom il-bridge ta' bejnietom. Fi għandek katina, għandek sellun. Sewa. Għax hekk huwa ngħidu human genetic li huwa sellun ta' bejnietom. Sewa. Jiġifieri f'kull persuna hemm 3 billion base pairs. Kull persuna għandek 3 billion base pairs sakemm ma jkollok xi genetic aberration, sakemm ma jkollok xi difett. Issa, dawn il-DNA bejnietom jinaqdu ma' chromosomes differenti ma' proteini differenti u jiffirmaw chromosomes. Chromosomes huma kif naraw fiċ-ċelluli, naraw dak jisom katini oħrajn huma ikbar. F'dak il-katini wkoll jista' jkollok difetti oħrajn. Bħala katini aħna għandna 46 minnhom. Li għandek nej minnhom autosomal tissejjaħ, waħda minnhom sex chromosome. Mela tlaqna.